Kif kien mistenni, Bernard Grech żamm postu bħala kap nazzjonalista wara l-akbar telf elettorali fl-istorja ta' Malta sovrana. Bost osservaturi politiċi jinnutaw li Grech għamel kampanja ta' biża' biex ħadd ma jikkontestalu għall-ogħla kariga fil-Partit Nazzjonalista. Kien fil-jum meta tħabbret l-akbar telf elettorali fl-istorja ta' Malta sovrana, meta Bernard Grech insista li jrid iżomm is-siġġu ta' tmexxija. Matul din il-kampanja bosta nutaw kif il-kampanja ta' biża' minn Bernard Grech waslet biex dawk interessati li jikkontestaw għal kap nazzjonalista għataw qalbhom. Dan kif il-bidu tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech waħħal f'kulħadd dwar il-problemi li għandu l-partit, iżda fl-ebda mument ma suma imqar parti mir-responsabilità. Dan fil-waqt li Grech qal li l-Partit Nazzjonalista għandu dejn ta' madwar 32 miljun euro. Wara Bernard Grech tafa' sejħa ta' interess u l-Kummissjoni Kandidati tal-Partit Nazzjonalista qalet li Grech huwa idonju biex ikun kap. Din id-deċiżjoni kienet ibbażata biss fuq it-tweġibiet li ta' Bernard Grech. Għal-mistoqsija li kien għamillu One News barra l-Kamra tal-Kummerċ, Bernard Grech kien qal li huwa l-uniku persuna li wera interess għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista għaliex l-ebda kandidat ieħor ma ħass li jista' jagħmel xi ħaġa aħjar jew differenti minnu. Bernard Grech tellaq waħdu f'din l-elezzjoni għal kap u għamel l-istess bħall-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi li dan tal-aħħar kien ikkontesta l-kap fi żmien l-inkwiet ma' Franco De Bono fl-2012. Wara li votaw xi kunsilliera fil-votazzjoni bikrija ta' tnejn, il-manuvri mill-klikka ta' Bernard Grech komplew jiżdiedu. Dan kif il-ħamis, jum qabel il-votazzjoni tal-ġimgħa, fis-stqarrija tal-Partit Nazzjonalista, il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit avżat lil kunsilliera li jekk jinsabu mseffrin għandhom jinformaw immedjatament lill Kummissjoni Elettorali biex tinħatar persuna li tkun tista' tivvota minn flokhom. Dan huwa magħruf bħala vot bi prokura, jew inkella vote by proxy. Din il-manuvra ta' paniku minn Bernard Grech komplitur il-firda fil-Partit Nazzjonalista. Fost l-oħrajn l-eks deputat nazzjonalista u ewlieni tal-establishment Jason Azzopardi fuq Facebook spiċċa jiżżufjetta bil-manuvra tal-vot bi prokura.